Fl-aħħar sigħat telef ħajtu raġel ieħor li kellu 67 sena bil-COVID-19 waqt li kien rikoverat fl-isptar Mater Dei. Dan ifisser li total ta' mwiet issa tela għal 413. Il-paġna ta' Facebook saħħa ħabbret ukoll li fl-aħħar sigħat minn 2112 swab test li saru 25 persuna testjaw pożittiv għal virus fil-waqt li fiequ 35 persuna biex bekk il-każi attivi huma ta' 465. Ħareġ ukoll li f'pajjiżna hawn madwar 99,500 persuna mlaqma b'mod sħiħ kontra l-coronavirus. Intant mit-2 26 ta' April se jiġu rilaxxati wħud mill-miżuri, jiġifieri se jitħallew jinġemgħu sa massimu ta' 4 persuni fi spazji pubbliċi. Il-gruppi ta' persuni li jiltaqgħu fi proprjetajiet residenzjali se jiżdied għal 4 residenzi. Il-mużewijiet se jiftħu għal pubbliku. Ħwienet ta' beħ mhux essenzjali u ħwienet li jipprovdu servizzi mhux essenzjali jistgħu wkoll jiftu. U f'aħbar oħra, numru ta' persuni niżlu taslima fi protesta spontanja kontra l-użu tal-maskri fost oħrajn. Huma bdew jitolbu l-libertà fid-daw tal-pandemija, tant li ma libsux maskra waqt din il-protesta. Fuq il-post minnu fih waslu membri tal-Pulizija fejn ħarku lil dawk li kienu qed jiksru l-miżura maħruġa mid-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika tal-ilbies tal-maskri.